Mill-fażi ta' studju għal dik ta' implementazzjoni, hekk qed tkun deskritta l-operazzjoni UNAVFOR Med Sofia li bdiet fl-aħħar jiem fil-Baħar Mediterran. Bejn Ġunju u Settembru kien qed jinġabar ċertu tarif magħruf bħala intelligence filwaqt li sar it-taħriġ u nkisbu r-riżorsi li hemm bżonn. Il-kap tal-operazzjonijiet tal-Forzi Armati ta' Malta Claudio Spiteri fisser lan tat-tieni fażi. Fejn din l-operazzjoni wkoll rrid ngħid illi kienet maqsuma f'erba' fażi distinti. L-ewwel fażi kienet illi niġbru l-informazzjoni kemm jista' jkun fuq dawn in-nies illi qed jagħmlu dat tip ta' xogħol illi jitraffikaw l-immigranti. Issa propju dan l-aħħar, propju fis-7 Ottubru, imxejna għat-tieni fażi fejn eventwalment il-mandat huwa illi jsiru interċettazzjonijiet fuq l-ibħra dawk li jsejħulhom high seas. Wara din il-fażi l-operazzjoni tista' tmur għal fażijiet aktar sensittivi tant li jista' jkun hemm bżonn mandat tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda biex tmur fi bħra li mhumiex territorji Ewropej. Hemm bosta pajjiżi li qed jagħtu sem tagħhom b'diversi mezzi, għalkemm hemm pajjiżi oħra li qed jirrifjutaw li jagħmlu dan, Malti hija fost dawk li bil-limitazzjonijiet tagħha qed tagħti sema. Billi qed nibagħtu uffiċjali, fil-preżent għandna uffiċjal u sottuffiċjal li qed jinservu ġewwa l-Operational Headquarters li qiegħed stazzjonati qegħdin propja ġewwa Ruma l-Italja. Iżda fuq kollox minn fejn nibet l-isem Sofia? Fej kien hemm mara li eventwalment kienet ilha u weldet tarbija mara tifla. Fir-realtà din semmita Sofija u ġie deċiż illi fil-launching tas-7 Ottubru tat-tieni fażi l-operazzjoni tissejjaħ UNAVFOR Med Sofia.